Pajjiż ma jitkejjilx b'kemmu kbir imma b'kemm hija kbira qalbu u kemm kapaċi jagħti, iħenn u jaħseb f'dawk li l-aktar għandhom bżonn. Għalhekk l-appell tiegħi hu llum irridu nuru kemm aħna pajjiż b'qalb kbira. Kliem il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fil-ftuħ tal-Istrina. U llum l-appell ċkejken tiegħi hu illi bħala poplu Malti u Awċi irridu verament nuru kemm aħna pajjiż kbir, kemm għandna qalb kbira u kemm verament kapaċi naħsbu fis-soċjetà tagħna u f'daw kollha fis-soċjetà li huma l-inqas ix-xurtjati l-iktar fil-bżonn u l-iktar vulnerabbli. Wara li għamel dan l-appell fil-ftuħ tal-maratona, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija akkumpanjat mill-mara tiegħu Niki Vella de Fremo marru jirrispondu it-telefonati bid-donazzjonijiet tal-poplu Malti, flimkien ma' numru ta' persuni u qraba li kienu jew għadhom għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Il-mara tal-kap tal-Oppożizzjoni tat il-messaġġ tagħha wkoll. Jiena ninħeġġeġ in-nies kollha illi jagħtu għax il-mart mhux neċessarjament jidher, il-mart mhux dejjem jidher fiżikament imma jkun preżenti u mhux kulħadd jista' jafforda jħallas u jsifer. L-istrina billi nagħtu kull ħaġa żgħira li forsi għalina ma tiswa xejn, imma tista' salva ħajja ta' bniedem u salva familja għax meta jkun hemm persuna li qiegħda tbati tkun tbati l-familja kollha. Eżatt wara l-ftuħ tal-maratona, Net News ħar-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni ftit wara li tkellem ma' Samuel u Katriel, żewġ titfal li wara li ġew fil-bżonn tal-fondi tal-Istrina illum marru jagħtu l-għajnuna huma. L-emozzjoni hija waħda li ta' apprezzament li anke tfal żgħar li għaddejjin minn problemi evidenti xorta jsibu ġew fihom il-kuraġġ illi jiġu biex jagħmlu t-tajjeb biex jagħmlu aħjar lil ħaddieħor minflok jaħsbu biss fihom infushom jagħmlu l-biċċa tagħhom għal ħaddieħor. Adrian Delija wkoll tkellem dwar uħud mill-istejjer emozjonanti li sema waqt li kien qed jirrispondi it-telefonati fl-Istrina. Meta kont qed inweġġeb it-telefonati wkoll ċemplu diversi nies għax uħud minnhom jibdew ikellmuk. Ġifieri kien hemm xi ħadd li qalli isma' jiena enuni wkoll fis-snin li moddija allura ta' kull sena nipprova ngħin jien ukoll. Kien hemm tifla illi ċemplet qalt li isma' qalt li għandi idea, qalt li dawk it-tfal li qalaw il-flus, qalt li kieku jagħtu parti minnhom huma wkoll meta jkollhom il-Christmas present jagħtu parti minnhom illum. Kien hemm xi ħadd ieħor qal li jiena persuna disabled qalli u nixtieq nirringrazzja n-neighbors kollha tiegħi qalli li fdaw il-ġranet tal-miliet jiġu jgħinuni u jqogħdu miegħi. Ġifieri kulħadd iċempel b'dak il-messaġġ ta' tama, messaġġ ta' enerġija li jrid jagħti l-biċċa tiegħu biex finalment ikun hemm ftit għal kulħadd minn dak li nkunu qed niġbru illum u matul is-sena. Waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien qiegħed il-maratona tal-Istrina u ltaqa' ma' numru ta' persuni li kienu qegħdin jgħinu fl-organizzazzjoni tal-Istrina b'mod volontarju.